Le, min ixtielaq maħrub minn Emili. L-aħħar xogħol qabel ma ngħib. Flok fil-magna biex ta' taħti ma jkollu storbju fuq rasu, il-ħwejjeġ ħallejthom ikomplu jitqalu fil-banju mimlisijat qabel. Il-ma qiegħed biċċu mtextex li ddardar u ġif tiegħu malli dħalt ninżaġu fih. Le, hawn se nibqa'. Nilaq il-ġrieħi bħal bejjem muġuha. Forsi b'tixbieha ma li sejħitli wkoll ommi, jew forsi kull min jitkellem bil-sienna. Annimal. Waħdek bħall-annimal għalfejn ma ġejt magħna d-dar. Innewwaħ waħdi f'dil-kirja l-qawra. Minix nitlob maħfra, il-ħtija hekk malli jseħħ il-fatt. Ħtijiet għandi biżżejjed xi rimors ukoll u kollha trid naħsilhom minn fuqi marraq filma li nittama jnaddafni waħda tajba l dejjem. Bħalma kont nipprova nagħmel ftit ilu nissara mal-ġins ċomp ma' riġlejja bil-banju jfur madwari, ewreka. Imma ma nafx iskoprejt. Forsi ma tnaddafx. Imma kemm stejqirt, qasra ma nitħarrikx, nirreżisti l-ġibda li nintefa' rasi lura sabiex bil-kemm ninduna li nkun qed nereq ħelu ħelu. U lanqas l-aptit u s-saħħa ma jiġuni biex noħroġ rasi. Mifguħ nilex in-nifs il-ġdid jisplodi l-pulmun bħal meta tqum. Xraba għarqan imma rebbieħ tal-ħajja wara ħolma kera. Ma skoprejt xejn. Kemm seddaqt li għandi. L-ħtijiet, pereżempju, dawk żgur, jienu nerġa' ngħaddihom waħda waħda bil-qiegħda fuq siġġu mutrab tal-plastik, imgeżwer fil-ġagaga radba li kienet serqitli mill-lukanda fejn taħdem. U nawweġ għonqi biex nara l-ħajta baħar li l-aġent kien beli bħala l-veduta ta' dan l-appartament irħis imħaxken x'imkien f'dil belt tal-Iddisprati.